Kmini dal-għodu tħabbret il-mewt tal-eks editur tas-Sunday Times of Malta, Laurence Grech, u kellu 77 sena. Laurence Grech kien pionir fil-qasam tal-ġurnaliżmu, b'karriera li damet kważi 60 sena. Fil-fattu kien ingħaqad mat-Times meta kellu biss 15-il sena u baqa' miexi f'din il-professjoni sakemm ingħata l-irwol importanti ta' editur. Laurence Grech kien ikun ukoll mistieden fuq Net Television f'diversi programmi ta' diskussjoni u fl-2007 u kien ingħata l-Ordni Nazzjonali tal-Mertu f'Jum ir-Repubblika. Laurence Grech kien miżżewweġ u kellu 3 tfal. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista l-eks fil-waqt li wassal il-kondoljanzi li qrabatu huwa sellem il-memorja tal-eks editur tat-Times of Malta fejn jiddeskrivih bħala ġgant tal-ġurnaliżmu f'pajjiżna. Huwa saħaq li Grech kien bniedem ta' integrità fejn qatt ma ddejja isemma leħnu favur il-verità fil-waqt li l-eks insista li Laurence Grech ċertament ħalla marka grazzi għall-ħidma tiegħu f'dan il-qasam.